Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna l-podcast ieħor. Illum magħna għandna psychic medium li xtaqgħet tibqa' anonima u għalhekk mhux ħanġibuha tidher fuq il-kamera, ħanidher jien biss illum. Preparajt setta mistoqsijiet, ħatarawni ġifieri bil-mobile feed illum. Ħalli żgur ma naqbes xejn minn dak li rrid insaqsija. Mela, kif inti l-ewwel ħaġa? Thank you tal-li ġejt. Thank you. Mela, kif skoprejt li kellek dan id-don? Jew hija xi ħaġa li titwiled biha jew xi ħaġa li xi ħadd ieħor jista' pereżempju ikabbar jinnirxerja fih innifsu, jista' jagħmilha xi ħadd ieħor pereżempju jew Jista' jagħmilha, jiena proprja laqqas nista' ngħid jisni skoprejta. Skoprejta u le, ma kienx jisa għażla. Dik bdiet kelli 8 snin u kif bdiet ġifieri mill-bidu ħanejt l-istorja. Kelli 7-8 u niftakar konna noqogħdu meta konna żgħar konna noqogħdu ġo dar il-belt. Ovvja ta' dik l-età ma tafx x'inhuma l-affarijiet, x'inhuma ghost, x'inhuma hekk, ma jkollokx dik l-awareness. Li niftakar kont niżla taraċ, mort biex niċċajta nċempel il-ħabib tiegħek kellna dawk it-telefons ta' fintu kienu connected minn fuq għal isfel u allura. U ommi ma kienx tħallina nċemplu, allura nżilt bil-moħħbi u kif qed naqbad it-telefon qed niddajli għan-numru nara raġel tiela it-taraċ. U kif għamilt kif jisni xejkjajt naqra rasu da ma rajtux iktar. U minn hemm ftaħna kollox. Minn dik nara, mbagħad bqajt nara ma kienx l-ewwel bdejt nara ftit. U mbagħad ġiet xi ħaġa ta' kuljum, so issa laqqas kienet għażla li ngħid ħanidħol fiha jew le. Kważi kienet sfurzata. Inti mbagħad isek kif tarhom fuq bażi ta' kuljum isek tibda isek mhux ħanejt tidrom għax mhux għall-ewwel sakemm tidra laqqas tkun taf li ħadd ieħor mhux qed jarhom taħsibha normali. Interessanti. Jekk xi ħadd pereżempju jien naf kont immur ngħid l-ommi jew taf kif kienu dak iż-żmien jisu sandi kważi 40. Imma dak iż-żmien kienu jew jgħidulek misħuta jew jgħidulek forsi għax inti mistejt xi affarijiet jew taf inti kif kienu dak iż-żminijiet jekk qed tara hekk bil-fors għamilt xi ħaġa satanika meta fil-verità ma kien hemm xejn minn dan. Anzi ommi u missieri kienu reliġjuża ħafna m'iniex qed ngħid kienu kattoliċi ma kienu reliġjuża ħafna u kif kienu jgħixu kienet anyway ħanejdu tradizzjonali. Insomma, u over the years, ovvja, tibda isek titgħallem, waħdek tibda titgħallem. Issa daw tista' tinstema naqra strambo min jgħidlek mhux veru whatever, imma inti tibda mbagħad isek tkellimhom u mbagħad meta għamilt naqra kuraġġ tibda tkellimhom, jibdew jgħallmuk, tibda tintaqa' ma' kull tip ta' spirit u allura inti tibda titgħallem x'inhuma, kif inhuma jekk pereżempju huma vera tajbin jew le jew qed jittrikjawk. Allura jsek over the years ta' mhux mill-ewwel għamilt l-ewwel żmien ta' ħajti sakemm kelli 15 żgur li tgħidx insomma tgħidx żopp.
tibża. Bil-biża kont nibża norqod nightmares kuljum, jiġifieri ma kienitx xi ħaġa li ngħid illallu xi pjaċir. Kienet isek kważi tgħix fil-biża sakemm tidra x'inhuma kif tkeċċihom. Anyway. Meta tajt tarhom, meta kont qed tarhom regolari. Tista' pereżempju ħanajt xi ħaġa ta' forsi tista' tkun għaddejja l-belt u inti taf illi pereżempju għaddej xi ħadd inti għalik minn għalik li huwa bniedem normali imma din tkun entità li forsi inti biss tkun qed tara. Ġieli ġrat imma dik imbagħad teta żgħira ħafna kienet tiġrili isek sakemm tidra x'inhu veru le. Inti taħseb li kulħadd bħalek qed jara ta' dik l-età. So weħed ikun hemm żmien fejn titfixkel hija li tkun qed titkellem u tgħid ara ma kien hawn ħadd jew il-min qed tkellem jew tisma' lilħna u m'hemm ħadd kemm il-darba. U tisma' lilħna di hija mistoqsija oħra li nixtieq. Kif tkun taf li qed tikkomunika? Pereżempju, bliema mod tikkomunika billi tara flashes, tara fiżikament quddiem għajnejk. Għax infatti kont ħaniġi għal dil-biċċa issa. Qabel meta kont iżgħar kienet tarhom kif qed nara lilek like a bit more transparent-ish. Jikkomunikaw telepathically jew tisma' l-leħen tisimgħu qisu with your physical ears. At a point kienet hekk. Niftakar mbagħad along the years ma flaħx nar iktar hekk għax tiġi too much. U niftakar kont overwhelmed, għax mbagħad tiġi point tiġi overwhelmed mal-ħajja mbagħad meta tikber u x'naf jien. U kelli l-guides miegħi. So I was assigned 4 some guides kienu mbagħad ġieli jkunu 2 minnhom whatever, imma they were always 1 or 2. U ovvja jiena ħbieb ħafna ma kellix, so huma kienu like il-min tkellem u niftakar ngħid jekk ħanejx biha din il-ħaġa ma rridx narhom il-ħin kollu u minn hawn minn hemm jistgħu jiggwidawk min jismaħ jara stramba li xi ħadd mejjed jiggwidak kif ma tarax il-mejtin imma jiggwidawk kif tikkontrolla. So pereżempju llum il-ġurnata meta nikkomunika pereżempju jkolli klient u hemm session and they want to communicate with someone. L-ewwel nett laqas biss jistgħu jidħlu kif iridu. So jekk hemm nies jaħsbu li jekk tikkomunika ma' nanna jew whoever it is tista' taqbad u tidħol. Hemm ċertu regoli n-naħa l-oħra. All right? Di tar-regoli nixtieq tidħol fiha għax kombinazzjoni qabel ma ġejt inti. All right, u xtaqt ngħid naqra fuq għax hemm naqra qisu hemm barra jgħidu li hemm perception differenti ta' ghost u hemm ħafna livelli ġieli anke jiena ma' ċertu livelli ma nistax nikkomunika u manka meta jkunu ħafna iktar livell baxx. So illum il-guides tiegħi qisni all right mela dan jista' dan all right għalija mbagħad hemm regoli oħra in ġenerali. So ħankompli mbagħad bdejt nara b'dan il-mod li mela naf li qegħdin hemm il-guides tiegħi ħajdejdu li qegħdin hemm. Jekk irrid niftaħu nara u ħanalaqa bħal m'għamilta u fuq. It's like just you get the vibe xemm mhux m'hemmx u tgħid all right ħanidħol jew mhux ħanidħol. Imma meta jkolli klient illum mela naf li hemm xi ħadd irid jidħol I'm going to feel the vibe, il-guides se jgħidu li jisma' it's okay li niftħu. U mbagħad ħanisimgħu. When it's safer ħajuruni pereżempju images u jista' nimxu minn hemm imma dejjem iżommu boundaries skont mod vibration they're vibrating on. So jiddependi. Mhux ħatkun full blown jidher quddiemek u jista' jgħid li jrid jikkomunika if it's controlled. Ma it's controlled minn għand min, minn għand xiex? Ovvjament jgħalmuk tikkontrolla u tissettja l-boundaries għax fil-verità aħna ngħidu aħna bħala umani we create the rule. Hemm regoli u aħna nistgħu naċċettaw aħna x'jidħol jew le. Issa tidħol f'affarijiet oħra, jiġifieri for example min għandu issa daqshekk ma ngħid xejn, min għandu ċertu addictions it's much easier to let everything in sewwa. Jiddependi. Għax tantu kbir s-suġġett u jekk naqbdu niftħu. Le mhux hekk. Imma Bħalissa,
Għax kanna neħdu break qasir ħafna. Bħalissa, inti l-spirit guides tiegħek qed ikellmuk u xek. Ikunu ħdejk iva. Dejjem. U min jibatomlok daw l-spirit guides? Min jassenjom lilek? L-assenjom ħanitkellem għal kulħadd. Fil-ħajja tagħna dejjem we're assigned min-naħa l-oħra from our spirit team ngħidlu jien jew mill-familja tagħna, mill-ancestry tagħna. Guides ngħidulhom li jiggwidawna along the way f'ħajjitna skont x'ikun hemm bżonn. Ġieli jinbidlu, meta nkunu wiżgħar jinbidlu ħafna, mbagħad minn a certain age upwards jibqgħulek l-istess. Ġieli jidħollok xi ħadd ieħor to teach you something else, skont x'ikun hemm bżonn jistek titgħallem, skont fejn tkun f'ħajtek. Jiġifieri dejjem hemm min jidħlulu iktar minn oħrajn, there are more lessons, u hemm min jistgħu jibqa' bl-istess. Issa x'differenza bejn spirit guide u l-anġlu kustodju għax di ħajsaqsu għan-nies. Le, għajt, ġifieri toqgħodx tiddej what the fuck. Imma f'liema sens anġlu kustodju għax guardian angel, right? That's the same thing, a guardian angel, It's just the name. It's just the name, the spirit guides, guardian angels, jisak tista' tgħidilhom li trid. Okay. Issa, per eżempju, għawġew, inti qed tara l-spirit guides tiegħi, tista' tarhom l-spirit guides tiegħi? Tista' narhom jekk irrid. Diġà tkellimna fuqhom darba. Diġà konna tkellimna fuqhom. Tista' tieni deskrizzjoni per eżempju, le? Alright. Mela ħanibdew għax inti għandek il-guide. Idejjaqni naqra. Għandek idejjaqni naqra tiegħek. Ta' dan li best kejpek. U meta jrid juri wiċċu, u meta jrid il-pasta żata jtik darek. Jidwu, u ma jgħidlek xejn ta'. Karattru tiegħek għall-osti. Le hekk, u mbagħad għandu mara. Darba li rajta ma tafnix minn Adam ġifieri. Għada qasta fil-li jtnersaq lejha biex inkellem lejla ġifieri għamlet l-waħdi jekk kara bidejja jekk għalt li jibba jtaħres li għat madonna x'għandin. Għalt li hu paċenzja għalt li għax għandek l-spirit guide tiegħek. M'għandux da le mhux. Tajba, ma d tal-spirit guides jena toġobni. Kumbat għandek inti mara, so it's more of a grandparent, ġifiri, umbat għandek innaħa l-oħra li aktar is-soft side li jippruvaw jikkalmawk. Iżak inti għandek fil-verità l-guides tiegħek tal-kejp laqqasu familjari. Alright, iżak iktar inti dak you called him in at a point in your life u baqa' miegħek and you don't want to let him go. L-oħrajn għażluk imma dan iżak għażiltu intu ma tiġ titilqu. Nżomm bilanċ ġifieri. Qed iżomm bilanċ ma qed teħel miegħu qed iżommu hemm bħalma jiena jkolli tiegħi u qed inżomm għandi guide partikolari li nżommu hemm. Tajjeb. Meta titkellem ma' entitajiet ma' spirti, kif tinduna min ikun ġenwin, min ikun mela ħanibdew hekk, ħanibdew aħjar il-mistoqsija. Jekk inti qed jekk jiena ngħidlek biex tiċċenilja n-nanna tiegħi jew biex inkellem in-nanna tiegħi pereżempju u jkellmek kun qed tkellmek xi ħadd. Kif tkun taf li vera dik hija l-persuna li kienet mietet u li hija ngħidu l-arruħ jew l-ispirtu ta' dik il-persuna mejta u mhux a trickster entity li qed jipprova jitħaq bejna. Mela. Mela waħda ta' vera diżi. Wisnis ġolka. Tinkeċċeħlem? Wisnis ġolka. Mela, arġajna ħadna pawza żgħira, tfejna naqra d-dawl, u ħankomplu d-diskursjoni li konna qegħdin ngħidu, konna qegħdin nitkellmu fuq spirit guides u inti kif bdejt minn tfulitek ġifieri u. So mbagħad jalmuk along the way kif tikkontrolla. Diġà at that point jiena ma kontx qed nara nies. Jien bdejt nara nies nerġa' laqqas kienet deċiżjoni kont għaddejja minn żmien f'ħajti li ma tantx kienet tajba.
U jisam jitfaw gdarek mal-ħajt u jgħidulek ibda. Issa minix ngħid li jiena mażula jew xi ħaġa biex whatever, imma nemmen li kienet it-triq tiegħi li nibda hekk. U inna 11-il sena. Għax inti along the way aħna maħniex naraw biss apparti psychic mediumship cards u whatever, inti jisna dejjem qed nigwidaw il-persuna fit-triq it-tajba u jekk hemm xi trauma li weħlu magħha l-spirit team tal-persuna juruk minn fejn ġejja biex il-ħajja tagħhom ovvjament tkun aħjar u jimxu fuq it-triq li suppost. Sa dik orrejt ħalija li suġġetti ieħor. Imma meta bdejta vera kombinazzjoni laqas rid nibda. Ġifieri laqas kienet illallu ħanibda jew xi pjaċir ħanibda u ma kienitx hekk. Kienet vera ġiet jisni ġej dari mal-ħajt kelli nibda u jisu spirit telġi u smaqbad u ibda bil-fors meta tkun jisu l-patt tiegħek. Mela, tkun taf li ġenwini ovvjament mhux ħanejt mhux dejjem tkun taf meta titgħallem il-vibe tagħhom, titgħallem l-enerġija tagħhom, inti il-feeling meta jidħol spiritu tinduna bl-enerġija li tibda tħoss, so ħatinduna if it's bad, if it's good u x'inhuma l-intenzjonijiet. Ovvjament mbagħad jiena fil-każ tiegħi il-guides tiegħi jgħinuni naqra fiha, isma' ħaniftħu l-bieb iva le. U hawnhekk jidħol qisu dak ngħidlu jien dak meta għax hemm perċezzjoni kull min forsi jaqra x-xorti minnu psychic medium qed nikkomunikaw ma' affarijiet sataniċi u ma nafx ma' xiex qed nikkomunikaw. Min ma jafx ma' xiex qed jikkomunika, fair enough, imma mhux kulħadd. Min jitwiled beyond along the way, ikun hemm ċertu discernment u tkun għaddejt ovvjament li they did trick you, titgħallem kollox. Min jaqbad pakket karti llum naqbdu naqraw il-karti għax nafu l-meanings hija storja differenti qed jiftħu portal u ma tafx tagħlqu. U anke meta nerġa' niġi naf nara ghost hunts jien, issa mhux qed ngħid ta' Malta u mhux ta' Malta in ġenerali biex isu ħadd ma jaħseb nara ħafna minnhom ma' professional qed tiftaħ il-portals kollha u qed tgħidilhom ejjew miegħi id-dar. Do you cleanse taf għal xi sejjer għamilt protection qabel. So along the way ħed induna tkun taf mill-enerġija li dieħla plus hekk. Tgħidli daw jistgħu jgħidulek kollox u jkunu confirmations, ikun kollox tajjeb jiġifieri forsi mitek hekk ikun kollox tajjeb biex imma jkun hemm affarijiet very specific li jiena personali insaqsihom ovvjament telepathically and you will know where they are vibrationally. Jew tgħidilhom x'kien it-twemmin tiegħhom tagħhom. Alright, it's one of them. U ovvjament malli semmilhom ċertu affarijiet li waħda minnhom hija Kristu, they get shaky u tara li m'hemmx ġenwinità tinduna. Ġifieri minn hemm tinduna li dak li qed titkellem miegħu mhuwiex dak li qed jgħidlek. U anke kif jitkellmu. Tindu it's not just hi hello min-naħa l-oħra qiegħed miegħek ikun hemm ċertu kif tgħidhom Madonna. ċertu connection. Ikun hemm ċertu confirmations li ħadd ma jkun jaf bihom tgħidlu hija mhux kulħadd jagħmilhom le manka il-vibe u l-enerġija li jitlu fiha bħala medium tħosshom. Issa forsi mhux kulħadd min għadu jibda jew whatever m'hemmx dak id-discernment li tkun taf imma tkun taf. Jiġifieri mhux kulħadd min jara l-mejtin qed naraw ix-xjaten. Jekk ħankellmu fuq ix-xjaten nista' ngħid meta rajthom ukoll you know. Ġifieri kellek esperjenzi hekk inti. Kelli klijenta it was around COVID, konna għadna nibdew bil-COVID. U fil-verità jisna ma rridtix tiġi għandi ta' finti regoli bla bla u għettela rejt, so kienet ġdida u ħtibatita niftakar għalt li di vera għandha bżonn, so kif daħlet niftakar kont milniex li movie għajt f'dal-post
poġġiet bil-qeda u għettajd li brief li l-istorja tagħha laqas kienet kienet fuq titkellem fuq ir-raġel tagħha. Hekk niftakar kien, it was a very normal conversation, konna għadna laqas bdejna is-session. U emmek rajt, niftakar għamiltek u ħarist fil-kuritur u nara l-ewwel demon. Rajtu fizikament ġifieri? Għax ikollok tkun relax qed tagħmel conversation normali, allura jisek il-barrier tħalliha ftit loose u li niftakar. Tista' tiddeskrivih. Niftakar kien around 3 meters li żgur. Black, jisek kif inti libes inti black hekk dak il-blackout. Horns u lajnej biss kienu jidru like orange yellow, bright. U jiena jisti dak il-ħin jisek. U niftakar għalli jekk tgħinha ħażin għalik. X'tagħmel bħal dak il-ħin? Kif ikun qed teċċija magħha xi ħaġa bħal dik? Imma ħalli issa niġi u kelli ngħidilha. Ovvjament tgħid li tibża, imma hemm entitajiet li ma tantx it's not my place li jiena nindaħal, għax imbagħad ovvjament din il-persuna l-istorja żvolġiet li kien daħal ġo xi black mass, black magic, hemmhekk nidħlu għall-affarijiet sataniċi u l-ispirti sataniċi, meta jkun hemm dawn l-affarijiet li ovvjament iġibuhom bidejhom mhux aħna. Mhux l-għażla tiegħek u tkun. Le, jġibuhom bidejhom mhux jgħidu għax mediums jaraw ix-xjatin. Jekk qed naraw ix-xjatin qed naraw x'hemm madwarek u minn fejn ġibthom inti. U hekk kien, u ġifieri wara niftakar għamilt reading xorta ddeċidejt li jiena ngħin anke jaqbadni ħanirrimetti jaqbadni l-bart. Nerġa' x'kienet l-ewwel Wara li ġara u pattijeli u blikraħ pattijeli, infestation tal-wordin kien post ġdida. Xaġa li. Kont l-isptar. Kelli naqra żgħira problemi b'qalbi. Jiġifieri u apparti hekk x'kelli iktar. An ant infestation, so cockroach infestation dawk iż-żgħar. Kollox laqas ngħidlek minn fejn ġew, minn kollox beda ħieq. Wirdien cockroach infestation. Ħafna dik. Infatti dik hija waħda mill-indikazzjoni. Issa nitlu issa meta jkun hemm magħmul ikunu kollha, issa nitlu naqaf fiha dik. Infestations ta' wordin insects, loss of money, health issues. It could be a crash sometimes li jħobbu jagħmluha, jew health issues li jiġu out of nowhere. So dik kienet so mbagħad tittiklerja u għamilt ovvjament. Tittiklerja wara ovvja tkun warning għalik. So ġeneralment min imiss in black magic Ouija board u daw l-affarijiet li jaħsbu li jistgħu jħendiljaw nista' neħħendilja what comes with the Ouija board ħanini you can't laqqas tgħidli laqqas min ikun għandu ċertu esperjenza tiddilja magħha wara tamma. Ma taqsik fuq il-Ouija board ma tantx jaf xi ħaġa li tista' tikkontrolla. Jien kelli għażla dak il-ħin ħanejna xorta, jew imbagħad il-konsegwenzi. Illum il-ġurnata malli nara li xi ħadd babas xi ħaġa, sorry ma narax jien, murt tnaddaf u mbagħad ejja. Ngħidlek kif laqqas jiġifieri mlaqqas innatfu jiena nibagħtu għand eżorċista. Għax ikun hemm min fejn jidħol in-nies jgħidu għax aħna narqu bin-nies bla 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 nibagħtu għand eżorċista ineħħiulu li għandu mbagħad ejja. Mhux ħanidħol fiha jien dik, tidħol wisq f'affarijiet li qed tneħħi qisek konsegwenza li jagħmel ħadd ieħor fuq nifsu fuqek. L-ewwel semmejt regoli inti. U din nixtieqek tiftaħ naqra żgħir aktar fuqha, ġifieri dawn l-entitajiet għandhom jaħdmu fuq setta regoli. F'liema sens ittina xi eżempju hekk ta' tnejn ta' żewġ regoli. Pereżempju, ħanati eżempju nara.
Per eżempju, naf li inti ma jistax jippossessa ruħu minnek xi tip ta' demon jekk ma tistidnux b'xi mod inti. Mela bħala meta ngħidu hemm regoli, ħanitkellem li ħanejdu ġiet klijenta għandi trid tikkomunika pereżempju momma. Alright. Mela law hemm regoli skont fejn tkun omma vibrationally xiġifieri meta mmutu forsi hemm ħafna nies jaħsbu mela ġast inqumu n-naħa l-oħra. Ovvjament aħna ħammorru n-naħa l-oħra bis-soul tagħna, so moħħna tagħna ħajkun just physically mhux ħajkun tagħna, so jekk inti taħsibha li jien naf għandek ċertu intelligenza bija ħatmur. Mela l-ispirtu u r-ruħ imorru flimkien. Eżatti. Just maħniex ħanieħdu l-physical body tagħna. Jekk inti tkun jien naf ikun hemm omma din ma ċċettax li mietet. Sewwa? All right. Jekk għadek inti għada dik il-persuna da f'pożizzjoni li għada ma ċċettax li mietet, x'jiġri in-naħa l-oħra. Ikun hemm ngħidulhom l-istess dawn il-helpers meta mmorru hemm. Li jgħinu l-ispirtu jaċċetta għax mhux inbilli tgħid minn hawn tmur għan-naħa l-oħra, you have to accept that as well. Hemm min veru jara tunnel, jara the white light, imma min they don't want to accept it, allura tkun diffiċli tmur għan-naħa l-oħra, jkunu għadhom jew imwaħlin jew inkella speċjalment nara nies li mutu b'accidents, ma li morru n-naħa l-oħra vera l-uġieħ fiżiku ma jibqax hemm, imma inti hemm distak inti xorta x-xokk dak. Allura still jiġu dawn ishom helpers in-naħa l-oħra, tkun ġo sptar hemm xorta till your spirit rejuvenates. Sewwa u hemm bat regoli ma jistax ħanejdu għadu at the point li jinnaf għadu jimut dan. Hemmhekk ovvjament hemm ir-regola mhux ħajkun lest li jagħmel dak il-kuntatt, laqqas ikun jaf x'ġara u hemm dik l-acceptance trid tiġi li qed ngħidu. Dik waħda di acceptance u tu ma jistgħux jiġu jaqbdu imorru jiġu jagħmlu l-visits kif iridu sakemm ishom jilħqu ċertu livell ta' healing jew ikunu fuq vibration a bit of a higher vibration. Imma issa niġi jgħidu għalfejn allura li l-ħżiena jistgħu, imma dawk that's something else ħanejdu għal min imur in-naħa l-oħra jkun kif jgħidha mistrieħ jew whatever, so those type. Meta ngħidu l-ħżiena jkunu nies li kienu mietu wkoll jew ikunu nies jew qatt ma kienu nies daw kienu għax imbagħad tidħol fiha hemm min kienu nies u s-soul ma jridux jaċċettaw li mietu so jibqgħu fuq l-earth plane. Hemm minnhom ikkrejajnihom fid-dinja bil-ħażen li hawn issa good or bad ovvjament kulħadd għandu l-perċezzjoni tiegħu x'inhi. Ikunu egregors. Sorry? Egregors jgħidulhom dawk. Are they good, bad? Ġeneralment ma tantx huma tajbin. U jkunu they're very low vibrational u laqas meta jkunu hekk pereżempju in a haunting jew ikunu ġodda laqas biss sinati kasom ishom their energy u there are the demons li wkoll demons iktar they came through a portal rather than a krajani. They came through a portal, so ġifieri jeżistu f'dimensjoni oħra u jidħlu f'dimensjonijiet oħra, there's an energy leak u l-energy leaks nagħmluhom aħna. Nagħmluhom aħna kif imma? Per eżempju Jiruk il-Gwerer, that's a whole big energy leak, jiġifieri ġast tgħidulhom idħlu kollha, għandna there's the demon of war, per eżempju, the demon of drugs aw alkohol. Eżatt. Alkohol huwa porta, dak jismu alkohol. Il-kelma alkohol huwa bl-arbi huwa demon alkohol. Għalhekk ngħidulu spiritu. Mela. Mbagħad hemm affarijiet li
forsi min ikun ovvjament il-valur inbidlu tal-bniedem jgħidu mhumiex ħżiena huma imma they're still inviting in lower vibrational energies. So, dawk ħaġa oħra dawk imma ir-regoli tan-naħa l-oħra ma jistgħux imorru u jiġu kif iridu. Ukoll ovvjament anke huma min-naħa l-oħra meta jkunu on a certain vibration, inti mbagħad hemm is-sense of knowing ta' hemm il-consciousness tiftaħ on a certain vibration, so daw biex tikkomunika magħhom ukoll you can communicate with them in their consciousness u laqas għandhom għalfejn jidħlu in this dimension tista' tikkomunika magħhom on their dimension. Dik ir-regola oħra, qabel pereżempju meta kienu jgħiduli nixtieq nitkellem pereżempju ta' intik mal-mami u mkontx nara jien, kont ngħid ħammur insibu, I used to go on that dimension. Ta' fil-verità laqqas aħna we can just go and jump dimensions kif irridu. So dik isat kienet imbagħad anke l-guys jisma' dik kanu qodu naqra attenti għax qed nikkrossjaw ċertu boundaries and we can get anything in imbagħad. Għax tista' ġib miegħek xi ħaġa xiliċu. Xilik, ma tistax, it-terur ma tistax taqbad forsi il-person on the other side, they don't want to come through, they're not ready to talk yet, edin, mux għajdun happy fejjedin, ma forsi binta din, għada mux lesla tisma l-messaċ tomma l-fejjien ħammur, like nisforza. Ejt il-binta kinti għadajem, bla bla bla, tifem, jitlu ħafna affarijiet umbat. So, Umbat hemm regola pereżempju hemm ċertu healing li trid tagħmel jekk bniedem mex il-ħajja li ħanejdu s-suppost. Hemmhekk you have to learn your lessons imbagħad sakemm inti vera titgħallimhom and you come on the vibration inti tista' tikkomunika. Jiġifieri vera hemmhekk hemm healing l-istess it's a process. U nitalmu wkoll in-naħa l-oħra, jiġifieri dak li ma tallimniex hawn ikollna mmorru nitalmu hemm. Titalmu n-naħa l-oħra. Università. Mela, meta nisimgħu stejjer, aħna ovvjament nisimgħu balla stejjer hawnhekk. Meta nisimgħu stejjer ta' der entità, right entità f'nofs ta' triq, jien naf entità qed taqsam, għaliex daw jidhru? X'inhija l-purpose tagħhom illi pereżempju jiena qiegħed tlaqt minn hawnhekk mill-istudju qatt il-karozza u nara entità f'nofs tat-triq u bqajt għaddej minn ġo fiha. Pereżempju jien what's the purpose? Il-purpose tal-entità xi tkun biex tbeżza jew li tara? Issa. Għax hemm dawk l-entitajiet li baqgħu imwaħħlin li qed ngħidu they're not ready to move on. U they're comfortable being uncomfortable. Għaliex pereżempju ċertu nies jaraw u ċertu nies ma jarawx. U għaliex pereżempju nitkellem għalija jiena kelli esperjenzi fejn rajt. Imma jiġu in clusters pereżempju jiġu ġimgħa f'sena u mbagħad nagħmellek 11-il xahar ma nara xejn ma nesperjenza xejn mbagħad f'ġimgħa nibda tisek qiegħed ġo xi film. Pereżempju, what's the purpose illi jidhruli daw l-affarijiet? Għax il-mistoqsija dejjem ngħid imma għala rajtek. Skont tara. Qajt ma fim xejn. All right. Pereżempju f'liema sitwazzjoni, mela ħanibda pereżempju ħanejdlek inti għaddej b'karozza u tara mara taqsam what's that purpose? Il-purpose tagħha x'ikun? Jew biex tbeżżak, jew inkella mietet dak il-ħin u insertajta taqsam. L-earthbound spirits tista' tidħol f'ħafna affarijiet jew itsebit kultant jisalek jinaqra komplikata di earthbound għax mhux kollha l-istess. Hemm minnhom they don't want to move on u jixtiequ jibqgħu ġodi dimension għax kuntenti hekk u hemm il-biża li mmorru għan-naħa l-oħra u meta ngħidu għalfejn hemm il-biża. Meta mmorru n-naħa l-oħra judgment comes in. Issa judgment ħafna nies jgħidu Allah, God is going to judge you, God is not going to judge you. In-naħa l-oħra ikonna stampa aħna. U tant meta tara l-affarijiet inti it's you that judges yourself. Alright, u tant tħoss shame u hemm ftit minnhom dawk l-entitajiet they can't bear it on the other side they feel that shame. Allura jippreferu li jiena noqgħod hawnhekk I'm being uncomfortable and I stay on this dimension. Issa. Jew dik, jew hemm minnhom laqqas jafu li mietu. Allora jidhru
Jidru it's a repeat every day. Loop. They're repeating their death every day at the same time, jew whatever diki. Ġili ma jgħidux rajtaw fil-11 taqsamlek per eżempju, għax that's the time she died, per eżempju. Interessanti ġili għaddaw li minn muħadaw l-affarijiet li jitselu. Imma mbagħad inti skont xrajt inti like what was the purpose, forsi inti kien sinjal għalik dak iż-żmien you were going through something and you needed a sign, so they're showing you the signs. Forsi inti kont għaddej minn żmien isma' I don't believe in you ghosts per eżempju u juruk inti kollok bżonnhom. Le, ara. Jiena orrit nitkellem fuq aktar il-qoddim miegħek, jien nagħmel ħafna shadow work. Ġifieri jiena kif dejjem nitkellem miegħek, ġifieri tipo nara naqra x-shadow self tiegħi. Għalhekk qed ngħidlek ikollok bżonnhom għax qishom ikunu confirmations għalik dawn. U hija importanti għalija, jiena il-shadow self tiegħi sewwa huwa valuable għalija. Da jaħseb li ma jarax. Inti imma inti tara, inti talaqa. Ma jiena ħanajlek, jiena meta nara tiġi ġimgħa. Imma xumbat tkun overload għalik u tiqaf dik il-ġimgħa meta tkun lest isek tiftaħ. Isek tiftaħ għal-bżonn nek inti u tgħid hekk. Dik hija. Per eżempju darba ġrat li kas id-dar da qed niekol mal-mara u mat-tifla. Kienet kelli t-tifla kienet għadha żgħira. U ħanajlek eżattament xrajt x'ġara u ma nistax ngħidlek bid-dettall għax tinsa. Isu taraħ dak il-ħin naf li rajt, imma mbagħad wara tinsija kif toħroġ minna. Isa kienet ħolma split second. Rajt tiċrita mu qoddi wiċċi. Tiċrita hekk. All right. U rajt xi ħaġa li għamilt ħintwej li ġifieri mingħajr ma naf. Letteralment bil-furketta f'idejek niċċassa. Dmuħ nieżel u l-mara u t-tifla ħasbu li tawni xi stroke jew xi ħaġa. F'ta' waħda ġejt ftiegħi u waqajt kollox marċin kompleni kol kważi skużi remettejt. Dejt naf li rajt xi ħaġa, imma t-tir rajta, ġifieri rajt xi ħaġa tiċċarrat qudiem wiċċi hekk iżda qed tara. Qed juruk il-vejl qed tiċċarrat and it's thinning biex tara. Però rajt xi ħaġa u rajt xi ħaġa kera wara u x'inhi ma nafx. U ġrat li darbtejn di l-istess ħaġa, imma darba oħra f'okkażjoni differenti. U l-istess bit-tiċrita? Le, l-oħra f'Mera. Astral projection ħares lej Mera biżball, ma konx mhux għax rid tinħares ġol Mera. Ma nafx, però li naf żgur li jiġu daw il-perjodu żgħar ġeneralment, ironikament Ottubru Novembru. Oktober, November, vera għax hemm il-11 Halloween, imma ikunu vera intens, November per eżempju last October, November, ngħidlek jien mill-Halloween, end of October, sa November kollu tal-biża kien. Dali għadda ostja. U issa l-istess qed nerġa' nħoss hekk. Bħalissa tinħoss toqol. Toqol kbir li minn nhar il-ħadd mhux li għadda ta' qabel, toqol kbir. Bħalissa ħafna energetic kellna whiteout, energetic whiteout. Rajta mxu Rajta milija dawk istranħobb insegwihom għax ikunu fattan application hawnhekk kien. Rajta u ħafna nies kienu qed jorqdu nervi. Kien hemm whiteout ġifieri. Ma fx kemm. U rajta ta' 369 inti, il-369 il-istra rajta. Kenna jisna Quantum Leap. Dit tal-Quantum Leaps nismaħħa ħafna jien pereżempju ġilli nisma' nies li jgħaddu minn esperjenza li jisu f'daqqa waħda l-ħajja li kellhom il-bieraħ m'għadix l-istess waħda. Isu f'daqqa waħda tħoss shift li jisek ħajja mhux tiegħek jew tħoss dik ġieli għaddejt minnha mumenti osra ħafna. Ma jgħidulekx deja vu, ma mhux deja vu di. Di jkun hemm mument fejn ngħid
Madonna, tibda tħares li dik ma tgħid dawn naħsibx li tiegħi. Ejwa. Naħseb u sakemm you adapt energetically tuħu naqra eħe. U taf li ġili għad, pereżempju, għamilt quantum leap, għamilt quantum shift. Eħe, ejja, tliet tħossom. Pereżempju, ninnu taħħa ħafna, konet nara t-television u tmurajni bija, nonos, sa split second kun. F'dik split second noħlom ħolma esaġerata li kif inqum nibda ngħid kif qiegħataw. Ġifieri da ġieli ngħaddi minn daw it-tip ta' esperjenzi, imma ovvjament nibda ngħid daw jgħaddi minnhom kulħadd, nibda ngħid dija xi ħaġa forsi normali. Ara jiena in-norma kif qed ngħidu aħna lija. Imma apparentament mhijiex in-norma. Ġifieri inti taħseb li pereżempju bħali jiena kapaċi nara daw l-affarijiet. Imma aħna meta tkellimna fuq li għandek it-third eye open u tħoss ħafna entitajiet u anke għandek jiena x'innu tajt ċertu awareness ta' ċertu consciousness li it's more expanded milli nara. Imma di jista' jagħmilha kulħadd. Jista' jagħmilha kulħadd, imma mbagħad għandek kif qed nerġgħu qed ngħidu hemm nies li ma jaċċettawiex, hemm min jgħidlek dawn huma affarijiet sataniċi huma hekk huma ma ta' vera tidħol fihom. It's raising your vibration meta kif qed ngħidu tidħol vera fix-shadow work. Dik irridek titkellem nafu ix-shadow work hija importanti. Along the way, per eżempju, kif bdejna ngħidu sta dakinhar meta da konna qed nitkellmu kif dejjem x'għandna ħażin kif intejbuha u kif dejjem vibration li nitla when we expand. Ovvjament ċertu affarijiet naħseb huma diffiċli biex kulħadd jifhem, ma kulħadd jista' fil-verità. Kulħadd jista'. Imma jrid jaħdem fuq shadow self. Ix-shadow self ovvjament irid ikun hemm ċertu qisek acceptance tagħhom l-affarijiet istra u jiena lija meta dawn ma tibdihomx minn eta żgħira it's very difficult at a certain age biex qisek studejt jiena mort x'imkien ieħor. Jien ninduna meta issa drajtek. Meta tibda tagħmel hekk ngħid orrejt. Ġifieri di jekk jista' jagħmilha kulħadd. Min fejn irid jibda, jrid kollu ċertu tip ta' knowledge ta' dawn l-affarijiet ovvjament, irid jaċċettom kif qed tgħid inti. Eżatt, tibda milli taċċettom kif ħanaqbad ngħidlek, inti jekk inti ma temminx. Hemm ħafna nies jgħidlek jien ma nemminx f'dawn l-affarijiet, jekk inti ma temminx m'intix ibboderjat li inti forsi ittejjeb ruħek. Ruħek meta tnejdu ruħek, we're saying your consciousness. Inti tixtieq tibqa' fl-injoranza li qiegħed. Issa ovvjament hawnhekk mhux qed nitkellmu, we're not judging, imma ejja ngħidu inti naf insemmu xi ħaġa norma. Inti ħajtek tmur id-dar, dar materjali biss. Dik hija l-ħajja tiegħek u biex noħorġu fil-weekend. Inti f'ħajtek ma jidhirlekx you need to expand your consciousness u forsi inti tejjeb ruħek biex tgħin il-ħadd ieħor. Inti tibqa' ġo dik iż-żona. Spiritwalità ma teżistix. Spiritwalità tiegħek qed tħalliha hemm, you don't give a shit inti jekk hux hemm in-nies il-gwerra naħaluh jekk hux timutu jew le, tkun wieħed minn dawk tgħidu hija l-aqwa li mhux ġo bniedem mhuwiex empatiku. Mhux hekk. Ħafna minnhom nies mhux empatiku jew they're uncomfortable in their little life u ovvjament huma komdi hekk and they don't want to go around it u ma rridux ngħidu ħadd nkunu close-minded. Dak it-tip ta' nies ngħidulhom ostriches jien jgħaddas rasu ġol ħamrija u għax ma jarax ma jeżistix. Anzi, dawk ikunu it's more comfortable ma nkunux nafu għax malli we know. We have to do something about it. All right, it's the easy way out. Uncomfortable truth. Allura, those people li intom bħalissa you're going to your 9-to-5 job. You don't want to expand your consciousness dan huwa twemmin tiegħek. Ovvjament it's going to be very difficult on the other side to accept it kif bdejna ngħidu. So
Issa biex ma nispjegax ħażin li qisu min qed jagħmel hekk huwa ħażin, imma dik hija il-norma tiegħek, you don't want to go outside of it, mhux qed ngħid li ħażin, it's your vibration, it's your whatever, meta tmur il-naħa l-oħra ovvjament ħanibqgħu fuq l-istess vibration li qiegħed hawn, m'aħniex ħanitilgħu ovvjament ġo xi dimensjoni ta' barra minn hawn, id-dimensjoni li qisna qegħdin fiha u ħammorru hemm. F'liema sense, it's how much you expand your consciousness ta' tmur in-naħa l-oħra that's going into the 5D. Ovvjament, mhux dawn in-nies mingħajr ġudizzju min ikun comfortable in this way, ovvjament il-consciousness tiegħek hija it's on a very lower level, mhux għax ngħid hija ħażin hija lower, imma meta tmur in-naħa l-oħra di knowing x'ikun, mhux this is all you know, so where can you go? We're going on that vibration. Allura sa naf li ħanidħol f'xi ħaġa differenti. Jekk immut jien u mur in-naħa l-oħra. Rrid immut jien. Kollha huwa rridu ngħaddu minnha. M'għandniex għalfejn nibża. Jien ma nibżax mill-mewt. L-ewwel ħaġa li nibża hija li nħalli l-affarijiet warajja li dak li nħobb biex nagħmel hawnhekk ma nistax nagħmelhom iktar. Hija ma ngħidu m'għandix ċertezza. Imma le. Issa nislu fiha. Rinkarnazzjoni allura fiex tidħol? Pereżempju meta bniedem imut jista' jirrinkarna? Jew inti dik hija xi ħaġa li inti it's a choice. It's a choice if you want to reincarnate or not. Ġeneralment ħafna mill-ispiriti ma jixtiequx jiġu darbtejn lid-dinja. Mela. Għax ġi ħaġa oħra. Meta tkun when you're on a certain vibration on the other side, tant tkun sabiħa. Li meta tidħolha you're reincarnating yourself in the physical, jista' qed iddaħħal dan lill-consciousness kollu tiegħek. Li jkun vera vast, and it's the sense of knowing u kollox. You're squeezing it into this physical body li għalina u vera, we can't breathe in it. Żgwaħna x'drajna noqgħu. Imma mbagħad in-naħa l-oħra differenti hemm is-sense of knowing, there's no time and space. Per eżempju l-affarijiet li tista' tesperjenza anke kif per eżempju kont insaqsihom lil guides tiegħi meta kont iżgħar, per eżempju iffissata fuq il-fwejjaħ. U niftakar nsaqsih il-guide tiegħi sjetluh tgħid hemm fwieħa hemm. U niftakarni nara qiegħed kont in meditation nara qiegħed jisprejja. U qed nara ovvjament il-fwieħa, il-miss toħroġ u qed nagħmel hekk jien. U qed inħossni imma I'm breathing with my spirit, not with my body. Kif qed nieħu nnifsa l-fwieħa nħossha qisu f'kull imkien. So everywhere. Mhux ġast qed ixxomma mhux ġast qed inxomma qed inħossa tidħol kull imkien. Qed inħossa kull imkien in my whole being bdejt inħossa dirriħa u tant kienet fuq. Li meta I came out of meditation, kważi bdejt niddubita kien hawn xi rieħa hawn ġew xi ħadd illallu imma so jibdew juru kituk dawk il-messages isma' hija dik teżisti, pereżempju. Jew dik le dawn ikunu qishom lessons żgħar along the way to expand your consciousness. Bħal ma tnejt li kont insaqsihom along the way il-guides tiegħi li kienu juruni. Di kienet waħda minnhom. Per eżempju, ftit ilu, issa di ftit ilu ġrat, laqqas ilu ħafna. Minix ngħid li ma kontx nemmen li ikonna l-klieb u l-qtates in-naħa l-oħra, imma qisni peress li dejjem rajt nies qisni lately iktar per eżempju din wara 11 years naqra din it was something new għalija dejjem qed nitgħallmu nagħmel pet readings qisni kont reluctant ħafna biex nagħmilhom. U anka meta kont nara kelb jew hekk obviously dead spiritually alive. Kont noqgħod naqra lura milli nikkonnektja, bdejt nikkonnektja, kelli kelba u kif mietet vera qisni kont inħossni guilty, like il-way li mietet taf kif qisni nibdew nħossuna forsi stajt nagħmel iktar bla bla x'kella tubies qatlu wieli anyway. U niftakarni kont daw kelli out of body. U di out of body ġejt fil-kamra u kull imkien kien dlam, like ma bdejt nara xejn dlam. It wasn't a bad feeling, imma it was in the
id-dla mhux kollu ħażin, it was in that sense of the dark taf inti qabel ma jiġi d-dawl. So just in the night Jien għandi nagħti kont ngħidilhom qabel, isu tkun fix-xejn, just you're conscious, edha hemm u mbagħad ħanespandu u anyway, tafal għal u nara l-kelba u qed narani mela qiegħda konxja ndi out of body, mela all right, I'm out of body. U qed narani qiegħda out of body u għal-mument meta tkun out of body taf li ħatinsa when you're in your body għax ma l-ispirit jidħol fil-ġisem you're going to forget. Qed mela qiegħda out of body irrid niftakara din għal xi raġuni u nara l-kelba dieħla. Qed mela u qed ħankun naf li qiegħda out of body jekk nista' mmur immissa u niftakar mod naqbada u missejta u niftakar ovvja the message came across what had to come across u qed Komunikat miegħek ġifieri. Sorry? Komunikat miegħek. Komunikat miegħek u qed immissa like isni qed immiss like my physical body, ovvjament għax spiritu ma spiritu. U mbagħad ovvjament jienu nerġa' nidħol Georges, mi qed ngħid irid niftakar, so tittamel sforz biex tiftakar. Nexxilek tiftakara. Ftakarta. So ġiet biex tikkonvinċini, like nikkonnektja to spirit animals, I had to see her in the astral. Għax ma kontx kieku. U wara li kienet miteti kont iktar jisni. Xi ħaġa nixtieq. Issa kienet u miliex ħafna li ġrat. Il-qattus. Ma dik issa xi out of body inti. Qatt tara issilu sena u xi ħaġa. F'Ottubru. Fil-11 ta' Ottubru għax 111 niftakar. Kont naraħ kull jum 111. U 11 narhom kull jum. U l-ħin kollu emails 111, 11. Dikinhar ekka tat-testja tagħmel ili 111. Però qatt ma għaddejt min xi ħaġa li nista' ngħid il-list naħseb il-qattus xejn assolutament għandi tatu tiegħu qiegħed hawn hekk daqshekk fuq koxti għamilt portrait tiegħu. Però qatt ma rnexxieli nikkonnektja miegħu b'xi Ma jiena tart, rajt, il-kelba jiġifieri qed ngħidu 3 years later. Strina. U alla volja nara u whatever in-nanna naħseb darba rajta kif qed ngħidu hemm rules, forsi m'għandix messaġġ għalija nanna. Stja di pereżempju li qed tajli. Di li qed tajli pereżempju jiena in-nanniet, 4 nanniet, l-erba' li huma mejtin, ommi u missieri ġifieri wkoll. Qatt ma ħlomt bin-nanniet qatt ma ħlomt. Imma mbagħad b'sejju partikolari ħlomt iktar minn darba u l-ħolm dejjem tant ikun intens li darba minnhom niftakar qabad li jdejjaw. Imma dika it's not dreaming, ta' tkun fl-astral, you're in another dimension. U niftakar il-ħolma ta' tsejju kienet qiegħed id-dar tan-nanna. Qed naraħ mal-mejda tal-plastik tal-bitħa. Qed naralu karta bajda mwaħla ma sidruhaw, però ma kellha miktub xejn. Ma kellha miktub xejn, karta bajda. Istra. Jiena għatlu għatlu minn inti għadek ħaj. Jaqbadni minn hawnhekk, hekk, jafasni. U għalli, u di ma ninsija qatt sar għadda żmien għaddew naħseb 15 sena. U għalli Balzmi ta' San Giuseppe. Issa Balzmu huwa krim. All right. Balzmi ta' San Giuseppe qatt ma fimt x'inhi, fittext ħafna ġifieri saqsejt it-sejjiet u hekk. Però niftakar li meta qomt kelli jdejja hawnhekk hawn kienet tidher li qabadni xi ħadd. Issa jista' jkun battajjin. Imma dawk it-tip ta' ħolm anka pereżempju jiġu jisaqsuni ħlom għax dream interpretation inħobbna ġifieri wkoll. Generally ħolma kif qed tgħid inti dead vivid. Vivid esaġerata. Dik dik tkun viżit. U bħalma tgħid ikolli min isma' jiena mittit lil mami vera nixtieq noħlom biha qatt ma ħlom biha. Ħanejdlek in that case vera tiġi want medium imma don't force it.
Le ħlom ta' bommi, għanki Le, bissieri. mux inti in Ma ġenerali. kelmuni. Per eżempju, ommi titbissim li u għat titħaq li rajta. Għax, għara, the thing is, meta jmorru naħa l-oħra, ħajjitna fidejna, mux ħajjindaħlu, so ħajħalluna fil-libertà. Il-lessons tagħna aħdar ridu nitalmuhom. Ma jindaħlux għax ma jistawx jew għax ma jridux. Xi kultant ma jistgħu, xi kultant ma jridux. Għax dik hija waħda mir-regoli bdejna nitkellmu fuqha. Mhux dejjem, pereżempju jiena hemm regola ġieli jgħidu li jiena mewt u daw l-affarijiet ma rridx inkun naf u ngħidulhom laqqas jekk tgħidli jiena ma nistax niddikjara mewt ta' ħadd. Dak Alla biss jista' jagħti dati ta' mewt ħadd ma u hija meta ngħid Alla biss. Dana ma nistax. Anka forsi jibda jidher li hemm mewt madwarhom u ma jibdewx ħalluni ngħid min. Sejt min ikun jgħidlek minn ma tafx, le, nkunu nafu għand laqqas il-business tiegħi li nkun naf. Għax jekk jgħidulek isma' hemm mewt li ġej madwarek, tipo be prepared, toħux qata is going to be okay, jew you'll deal with it. Imma jekk memx, if it's not their time, ħajajdulek, ħajatuk warning, imma if it's their time, ma jistax jgħidulek min il-persuna u kif ħatmut. Mela, ħadna break żgħira rġajna għax ħriġna mpejpu sigarettu għadna kelma u in the meantime qed insemmi l-om naqra ġara li nhar il-ħadd li għadda. Bażikament kont qed ngħidlek kont jgħatriqet fuq is-sufan, ġiet marret għajni bija, u kif taħt għajnejja letteralment nara il-Joker tal-karti qudiem wiċċi jagħmel li hekk u jisparixxi mill-ewwel. Dak il-ħin għadni qed noħlom. Però minn dak il-ħin lem qabdu jsafru widnejja u ma waqfux ġifieri u buġeħ ta' ras. U bqajt buġeħ ta' ras, għat juġanjon, ġifiri, ma nafx ekki xi ħaġa normali, jekkux ħolma, jekkux xi ħaġa li vera rajta. Ara, meta naraw xi ħaġa hekk kif qed tgħid inti qisha flash. Ikun hemm nies jgħidulek naħseb ħlom tajju fil-verità ma tkunx it's not a dream, tkun rajta. Issa l-entitajiet iħobbu ġieli jew kif qed tgħid inti ta' Joker jew mbagħad skonx ħassejt dak il-ħin inti ħassejta li jew qed ħajdaħqek jew kellek bżonn pereżempju titħaq dak il-ħin. Not shiz. Le dak il. Hekk għamilt, u mbagħad tħares lejn il-mara kont ngħidilha ma taħel ma ngħidilha xejn. Bejn l-irqat meta nkunu isna meta nkunu falling asleep u ħanqumu it-third eye vera hemm tkun miftuħa. Allura malli inti qisek inti taħsbek qisek sattu rnexxek ta' eżatti, sakemm inti tqum ruħek u ġismek jerġgħu jiġu flimkien. They align themselves. Ikun hemm dak il-gap isu li tara kollox. U inti tkun rajt daħlet din l-enerġija. Tiġri li ħafna dik tajt inti. Nara ħafna affarijiet f'dawk l-instances. U hemm min jgħidlek qed nimmaġina, l-verità ma tkunx ġieli hemm min jara l-espert u d-dar jgħidlek naħseb immaġinajta. Darba il-rajt xi ħaġa. Meta nonos noħlom ħafna, ġieli ħlom tħolma sħiħa f'sekonda. Però dik kienet l-ewwel ħaġa li l-ħolma issa ssib ġo realtà. Isu da xi ħaġa rajta, mhux ġo l-ambjent tal-ħolma, ma rajtu ġo l-ambjent tad-dar. U rajtu jagħmel li hekk. Le, tkun rajta kif qed ngħidlek u kienu juruni pereżempju qabel il-guides tiegħi f'dak iż-żmien, f'dak il-perjodu eżatti jiena inqum, għax huwa l-iktar isu vera intens. Tkun perceptive. Ejja. U ħafna jiġi jgħid istra kontriqda u jisni rajt imma m'iniex ċerta għax it feels like a dream. Bħalma trejdu pereżempju kif qed jiena tal-estril. Inti it's so easy li inti meta tqum tgħid ħolma għax inti sak ħlomta ma tkun ġrat. It feels like a dream imma ma tkunx a dream. Tkun isek fil-verità tkun għadek qed tqum, tkun għadek ġo l-estril jew ġo xi dimensjoni oħra. You're going to align yourself u kollox jidħol. Meta ddiskrivejt l-astral tiegħi li meta ġifieri għamilta s-9 darbiet. Ara ħanibdew hekk. Għamilta
6 darbiet 10 jien, ġifieri Alright. provajta. Ili nipprova ħażmien u qatt ma kienet tirnexxi li mbagħad f'daqqa waħda qabdet Jiena hekk tirnexxi. ukoll jien qatt ma mort nipprova ġast ġiet. Tiġri waħda. Ejja. Lejna 6 darbiet għamilt 10 jien u 3 darbiet kienu spontani, ġifieri u waħda minnhom kienet esaġerata. Esaġerata minn dak it-tip. Pereżempju, waħda minnhom kienet qed narani qiegħed għand il-barbier. Qed nisimgħu kellimni ma nistax inkellmu għax kelli rasi magħluq letteralment nipprova nitkellem u sejjer ma nistax nitkellem u ma nistax nolli rasi ġifieri qas nista' ħares lejn il-mera. U qed nisma' l-barbier qed nisimgħu naraħ idulli ġifieri maddaqna bil-imqass u bil-magni u mbarazz. U damet ġifieri b'fda waħda qomt għamilt waħdek u da dejjem naħseb issa astral projection l-unika waħda li ġrat li fis-sodda kienet l-ewwel darba meta ħares lejn dik il-mera. Alright. Il-bqija il-komplament kollha fuq is-siġġu tal-iskrivanija tiegħi. Il-lissa, alright, u it's where you're most comfortable, ta' pereżempju jien nipprepara li għal-estril. Hemm ħafna qara fuq l-internet jisu hemm ħafna u di rrid ngħidha wkoll fuq l-internet hemm ħafna affarijiet kif tista' taqra l-karti, kif tista' tagħmel l-estril, how can you do spells. U dawn l-affarijiet kollha mhux kollha huma korretti. Pereżempju kif qed tgħid inti tal-estril kif inti komdu fuq l-iskrivanija. Jien kif nipprepara l-estril jista' ngħid immur fuq is-sofan, jista' nidħol ġo raqda imma consciously like I say I'm going on the estril. Jew irrid nara x'inhi din, jew forsi jkolli question jiena għall-ispirti, jew forsi hemm ġieli jkun hemm mistoqsijiet li jiena nsaqsi forsi għalfejn din hekk jew kif jien naf ikolli mistoqsijiet l-aliens vera, hekk vera, dawn ikunu kollha questions inħobb insaqsihom l-hom ovvja, jisu like the unknown, u juruk in the astral. Di li qed issaqsi li qed tajt inti li saqsejt il-mistoqsijiet. Jien f'ħajti darba għamilt psychedelic, darba biss. U f'din is-psychedelic kontattat tissa ħansaqsi ball-affarijiet. Skoprejt li ma kellix il-min insaqsi, skoprejt li kont waħdi, ġo negative space. Alright. U kont qed nara test card tat-television. Ma nafx hekk tiftakarhomx kienu jagħmlu fuq it-TVM meta l-istazzjoni tkun magħluqa. Tonda hekk, però kienet vjola, ma kienx kollha kuluri kif konna narawha fl-antik. Test card, għandu test card Mirko jgħidu dik. Tonda b'ħafna kaxxi, b'ħafna numri, u bdejt naraħħa qudiem wiċċi hekk roża, vjola, dak il-kulur. U l-ħsibijiet li bdew jiġuni bdejt ngħid. Ma jiena minn dejjem kontaw jew Madof. Il-ħajja fiżika tiegħi di hija l-ħolma u din hija r-realtà. Jiena qatt twilet, jiena qatt text, jew jiena miet. U l-mistoqsijiet kollha li bdejt insaqsi ma sibx il-min nagħmilhom għax kont waħdi. Fucking waħdi, isek qed tara intu void, intu vacuum b'test kart qudiem wiċċek. U x'għamilt kont inti psychedelic? Magic mushrooms. Issa xil-meqara jiena personali ma rridx jisni nagħmel dak ħażin il-ħadd ieħor ta' pereżempju l-ayahuasca li għenet ħafna nies to get into to open your consciousness. Fottitnis ukoll ġifieri. Sorry. Fottitnis ukoll. Il-ħaġa if you're not ready for it, pereżempju suppost nitlu in that state of meditation and in that consciousness waħidna. Ovvjament mingħajr sustanzi. Imma in this day and age tgħin biex inti turik xem consciously xem ħalli tasal għalija, imma min imma jisu jibqa' jagħmilha becomes addictive. Like I always want to go in that consciousness, it's such an easy way out. Li ma tagħmilx you don't do the work, you don't do the shadow work, nibqa' mmur jiena bl-sostanza and I say I have this experience bla bla bla. Imma isa shortcut nara. Jien għamilta bħala esperiment. It is a shortcut and it's good, imma jekk tagħmilha darba maybe darbtej, jekk tibqa' tagħmilha it's doing it without the work. Kif it's my opinion. Issa ovvjament kulħadd bl-opinjoni tiegħu. Kulħadd tkellimt ma' xi ħadd. Però Magic Mushrooms. Dejjem jgħidu m'għandekx tagħmilhom, dejjem jgħidu. Alright. Fuq Magic Mushrooms, jiena daw qatt ma Magic Mushrooms.
Istra ma naromx l-ideal. Jekk xi ħadd kieku ħajsaqsini x'nagħmel iktar ayahuasca milli I would go for the mushrooms. Problema li ayahuasca mhux ħatagħmilha u tista' tagħmel ammaj artifiċjali hu. It's DMT, it's chemical, mhux. It's chemical għenet nies ovvja they come out of addiction u għax smajt stejjer imma hemm min jibqa' jagħmel at such an easy way out to spiritually take a shortcut għal min qiegħed jibni l-ħajja spiritwali u they're on their spiritual journey. So, hekk naħseb jiena l-opinjoni tiegħi. So, il-magic mushrooms inti le? Ne, jien spiċċajt letteralment waħdi u meta ngħid waħdi. Maduf. Li ġejt spiċċajt. Ġilbed trib dik. Ma nafx naqbad ngħidilha, li ġejt waħdi fis-sens. Qisu in-nies kollha li naf isom qatt ma jeżistew, mhux ma jeżistux, qatt ma jeżistew. Inti waħdek and you're with your own consciousness. Xejn, waħdi. Immaġinak inti m'intix ċertek qatt eżistejt. Issa tafx ġaralek inti like just m'għandix idea. Però test kardek, ġo qudiem wiċċi hekk. Jien ma naqbilx magħha jekk inti want to go on your spiritual journey or your spiritual awakening. Daw l-affarijiet inħallihom għal stick to meditation u daw ma mhux kbir mill-ewwel għax anke min nara ħafna without judgment, per eżempju il-karti, it's not just about reading the meanings. If I had to read the meanings, il-meanings tal-karti, you have to connect to the person's energy. Meta tikkonnektja mal-enerġija tal-persuna, meta tikkonnektja mal-enerġija tal-persuna, ovvjament qed tikkonnektja mal-ispirtu tagħhom, so inti qed tara fejn din energetically. U ovvjament dik l-enerġija it tells you a story. So inti qed tkun qed tara l-istorja. Mhijiex il-cards. Il-cards, you can open up the reading with them. They give you a guideline of situations that are going to happen in between, physical situations, imma bħala feelings, emotions, where trauma's coming from, u mhix mill-karti. U għalfejn l-spiritual journey twila, and jien naf when a healer, jew jien psychic, whatever, kellhom ħajjithom mhux jibsa, kif ħatejn il-ħadd ieħor jekk m'għaddejx minnha. Jekk jiena l-ispirtu ħajurini jien naf dik il-persuna qed tweġġa' inħarqet bin-nar, jekk jien qatt ma nħraqt kif jistgħu jiena juruni in a reading what it feels like. So, titgħaddi minnhom. U tkun qed tgħaddi minnhom il-ħin kollu, ġieli hemm esperjenzi li qatt m'għaddejt minnhom qed ngħaddi minnhom illum. Jiġi xi ħadd jagħmel reading u tkun għalhekk għax titgħaddi minnha inti l-ewwel. So dawn għalija huma kollha shortcuts li we read the meanings of the cards, nagħmlu l-Ouija board jew whatever biex nitkellmu mal-ispirtu biex naraw hemmx another. Jina lija jekk m'għandekx il-guidance biżżejjed jew ma bdejtx minn qed żgħira and you were guided along the way, but ovvjament inti titgħallem l-affarijiet as you go along, ma nidħolx fihom. I wouldn't dabble with it. Għax jisom ikunu qed jiftu xi ħaġa li ma tafx tagħlaq. Anke kif qed tgħidaw jien naqbdu nagħmlu jiena fil-magic mushrooms u hekk, u mbagħad xiex imma. Wara l-magic mushrooms what? X'ħaj jiġri biex nkun rajtu. It's like you're going to do the work, not jew just ħatejt il-allu x'rajt bil-magic mushrooms. Jiena tħan esperiment tagħha għax nisma' ħafna u naqra ħafna fuqha u rajt ħafna YouTube videos ta' nies anke famużi ġifieri u għad nippruvaha. U konti ġa preparata l-ostja kemm ħansaqsi mistoqsijiet. Ma sibt il-ħadd. Laqqas biss insaqsihom mhux min iweġibhom ta' laqqas sibt il-ħadd il min insaqsihom. Għax jiena mhux tiegħek kienet. Jiena mhux kont waħdi li qisu ma jeżisti ħadd u qatt ma jeżista ħadd isni jien biss. Isni ġoxu bużżieqa hekk ma' test card. U letteralment bdejt ngħid għattinuk li ħansaqsi li l-nifsi qed insaqsi ma' ħadd. Maduf. Qatt ma ħadd u qatt ma kien hawn ħadd. Letteralment it was in a vacuum. Kif bdiet id-dinja dik? U mbagħad daqqa waħda meta tiġi ftijak, tkun għandek ma ġejtx 100% ftijak, ma meta tiġi ftijak tibda
titkellem u tibda tajt Madonna jiena qed nitkellem jew Alla ħalqi qed jiċċaqlaq. L-ispiċċaj bdejt jiena u nitkellem misħalqi. Għax ġejt fid-dobu jekkux qed naħsibhom l-affarijiet. Minflok qed nitkellem. Pereżempju qed nitkellem miegħek u qed ngħidlek xi ħaġa. U jekk ma narax rispons immedjata minn għandek bdejt ngħid Madonna jiena qed nitkellem. Jew ġo moħħi qed ngħidhom dad-diskors u bdejt sejjerek bis-serjetà. Imbagħad dak sajan. Sajan. 3D printed. Issa rigward kif tipproteġi ruħek minn entitajiet ngħidu ġoddar. X'metodi hemm biex tipproteġi ruħek u x'għandek tagħmel u x'm'għandekx tagħmel. Pereżempju jien nibdew minn x'm'għandekx tagħmel. Mela, li semmejt inti l-ewwel dik it-tapit tal-welcome we're inviting everything in. Ara, jiena meta jistaqsuli how am I going to protect myself? Illum jgħidulek ħafna crystals, it's what you connect with. Jien ġeneralment insaqsihom x'inhu twemmin tagħhom fiex jemmnu. So jekk ovvjament ikunu kattoliċi, ovvjament is-salib, ritratt ta' Kristu, ovvjament skont it-twemmin. Jekk tkun iktar on the spiritual side hemm xi stones. Jien inħobb nuża pereżempju l-Black Obsidian, għalkemm jiena xorta nuża s-salib u dak xorta nużhom jien. So fid-dar biex nipproteġi. X'm'għandniex nagħmlu sage Naħħel l-enerġija kollha tajba u l-ħażina. Sage hemm ħafna ħanbaħħar u ħanuża sage. I wouldn't go for the sage. Palo Santo? Palo Santo, jew inkella nagħmel is-sage u mbagħad il-Palo Santo, mhux is-sage waħdu. Min juża l-ilma mbierek, jew għalhekk ngħidu x'inhu twemmin, jew holy salt, pereżempju hemm holy salt jew dan. Jew taħsel l-art bil-melħ. Eżatti. Tagħmel il-melħ fil-kantonieri. Imma li qed tgħid inti tal-welcome, I wouldn't. Ma taġobniex. Le laqas jiena. U ħaġa oħra, pereżempju li innotajt jiena fl-esperjenza tiegħi naf li ħafna nies jużaw lajn, naf. U kulħadd xtrajt jiena għajnijiet minn itina għajn rigal, ma naċċettax għajn rigal jekk ħamur nixtri għajn biex nipproteġi dari immur nixtriha jien. Kull darba rajthom daw li xi ħadd CCTV. CCTV dik qed jagħmellek għajn ġo darek. You're accepting it minnhom. You're accepting it, eżatt. Immur nixtriha jien dik l-għajn li naraw li issa ħarġet moda anke fuq il-flokkijiet li kulħadd biha. Għax issa għax imbagħad anke daw issa jitlu fl-eżaġerazzjonijiet jew jiena dawn ma naċċettahom minn ħadd. Jekk qed tmur tixtri għajn biex tipproteġi d-dar tiegħek mur inti u xtriha inti. Ma naċċettaħiex u meta tixtriha ara minn fejn nara pereżempju dawn il-ġilien tara jewelry bihom jew flokkijiet mhux effettivi hekk. Jew tagħmilha tatu. Tatu ifhem effettiva. Imma tagħmilha inti qed tażel mhux qed taċċetta minn ħadd. Tażilha inti qed tagħmilha inti għalkemm qed jagħmilek ħaddieħor. Imma ma naċċettax gifts għajn kull darba li xi ħadd jgħalli għandi din għajn naħseb le armija. Sak tajtu l-password tal-Wi-Fi. Daqshekku. Idħlu kollha automatic. Le, dik, and that's a big no ukoll. Ma ta' ngħidu pereżempju kristalli u hekk, dak għax you put faith in them, ġifieri għax inti semmejt salib jipproteġik jinnaf statwa ta' Kristu tal-Madonna. Imma dak għax you put faith in them, mela allura l-enerġija mhux inti titfaħħa fl-oġġett. Imma għax imbagħad jekk jiena minix jiena ma nemminx li Kristel ħadd ipproteġini. Jiena il-crystals iktar narhom inti it's like a give and take bil-crystals rather than inti naf li tuża crystals u jisek tittibni. Il-ġimgħa żajta minn għax kienet esaġerata. Ejla għandi sentej qatt ma żajta minn minn nhar il-ħadd ta' mhux li għadda ta' qabel
Il-mara qalt li għaliex qalt li għandek il-kristalla tonqok, qalt li fuq is-sofan, qalt li tħalliex hemmhekk għax jilagħbulek ma' tagħtes. Qalt li ma missejtilekx, qabditha bir-remote control tat-television u mbuttata. Undonat, għax tajlek daqqat ma' qalaħħa minn ġonu. Ħassejta jien nġor fuq il-Moldovite. Il-Moldovite hija. Jien għadni mhux lesta li għadik, Dika jgħidu l-ek tkun. Tinkadni minix lesta. Tkun bajtijata li. Jena tħan il-bizat faket għat s-sanaraw. Minn daw il-daw. Jena għandi Libyan Desert Glass nil-bisa foni. Li għandek? Libyan Desert Glass nil-bisa foni. Herkimer Diamond ġil il-bista u koll. Għandi il-Campo del Cielo, Meteorita. Imma l-Moldovite nil-biza kull-jum. Moldovite hija tektajt. Dika ġib changes gbar jgħidu ġib changes gbar, if you're not ready. Eżatt, jekk mintix. Ara, il-crystals u għetnejta xie twemmin, ara, jekk per eżempju jiġi ħat, ora, jtejli minnu kattoliku ħajġi għandek iva jiġu. Xorta, jekk hemm perċezzjoni naqrek fuq il-crystals, hemm min jgħidlek ma jagħmlu xejn. Jiena nuża kemm il-crystals u kemm nuża s-salib, jisni I use both. Imma ngħidilhom jażlu twemmin għax ikunu iktar komfortevoli milli tintroduġilhom il-crystals ma jafux x'inhu taf kif. So laqqas isek trid tgħidilhom jipproteġu d-dar tagħhom b'xi ħaġa li huma forsi naqra skomdu jew ma jafux x'inhi, imma jekk ħaj jipproteġu iktar u jekk tgħidli ma jkollhomx twemmin. Very, very bad l-edja tagħha. U ħansa, si xaħġa oħra ħan nara l-opinjoni tiegħek fuq għax milux reġenti kelli persuna saqsietni. Persuna sabet xi ħaġa taħt il-baħar. U ħadet għad-dar u bdew jiġru l-affarijiet id-dar. U jien niftakar għatlu ma dik xi ħaġa għatlu li sebtu fil-baħar, għatlu tista' tibgħat l-ritratt tagħha, qatt ma bagħat l-ritratt tagħha. U għalli kull min jiġi d-dar għalli jinġibet li għad l-oġġett, xi sfera ma nafx x'inhi, issa xi ġebla ma spherical. U għalli hemm xi simboli fuqha u jien għatlu għarini daw is-simboli għax forsi għalih ma jfissru xejn ma jiena nkun naf niddeċifrhom. U għalli fil-każ neħles minna għatlu le, żomm, għatlu mhux sempliċement għatlu tmur taqbad u twadda bal-baħar, għatlu hemm ħafna modi kif teħles minn oġġett. Eventually għalli tafaħ għal-bahar għal, ma nafx. U għad proper way to dispose minn dal-imbarazz li ikun xi ħaġa. Għaxina dejjem rajt li inti suppost oġġett titfnu tagħmlu bil-melħ uħxon fuq u tħalliha ħafna żmien tinjoraħ. Once l-injorajtu tneħħalu l-poter kollu mbagħad jiddistrojed. Hemm oġġetti tista' titfaħħhom fiż-żibel u mhux ħadd tagħmel differenza. Hemm oġġetti kif qed tgħid inti nitfgħuhom taħt il-ħamrija bil-melħ, eċċetera. Tefgħu l-baħar u ħeles minna u ovvjament jekk isibu ħadd ieħor l-istess ħaġa ħad tiġri, hekk jisna neħħejnila l-power, tfinnija u mbagħad ovvjament kieku jiena nħalli hemmhekk laqas ikun hemm mhux ħadd terġa' you dig it up, inħalli hemmhekk. Infatti jekk tara ħafna films when it's dug up, pereżempju ġerment isibha ħadd ieħor. Meta jsibu ħadd ieħor hemmhekk qisu taf inti meta tibda film issa ħanejtek qed joħorġu pereżempju din mill-ħamrija. It's going to start again. Eżatt, tal-lupju. Fil-verità, il-power tal-oġġett, the energy, you can never really make... You can never really make it die out, skont xi tkun, jekk ħanejdu hemm il-ħażen fih, let's just say it hekk. Enerġija iktar you can transmute it, titfaħħa tajba fiha milli tneħħiha. So, fil-verità, qed inneħħu enerġija negattiva qed inbidluha pożittiva. We never can take off energy, we can just change it. Change it, l-enerġija. Eżatti, għax l-enerġija qatt ma titlaq fil-verità. It's like it's always created, cannot destroy it. Eżatti, u ovvja billi tfajta l-baħar ġust tarmejta u ovvjament baqgħet kif kienet imma tiksa kif tgħid jekk ħajħodha ħadd ieħor l-istess ħatibqa'. So għalik ħateħles minna imma
mhux ħatkun isek tfint l-enerġija. The proper way, the proper It's not the channel proper kif. way, le. Imma nisma' ħafna li they don't do it the proper way, so hemm oġġetti aktar mihom u dawn mhux ħatamel l-ebda differenza. Ma temm Jiddependi xi jkun. jiddependi xi jkun. Di saqsew idna ħafna ta' ġifieri kif teħles minn oġġett. Skont xi jkun l-oġġett, skont xi min jkun. jgħidlek aħarqu. Nista' ngħid xi ħaġa jiena. Tista' tkun taf jekk oġġett għandu xi ħaġa ħażina ma' Ija, infatti orrejt tistja. Ġili objects are haunted. ħajlek għalfejn insaqsi. Dik tad-daħ. Għax Sajan ġab oġġett hawnhekk. Mhux qed il-kamra. Okay. U L-arloġġ. l-arloġġ. U għandi kurżità jekk l-arloġġ huwiex Ara, per eżempju waħda. What I wouldn't do aħistra. Semmejna l-arloġġ. I'm going to come to it. Nġibuh? U għam waħħal fuq xi ċertu ħin. ma jaħdimx. It doesn't. Aw qiegħed. Per eżempju, meta jixtru oġġetti, this is what I wouldn't get in the house ngħidu għal protection. Ma naqbadx mur antique shop u nixxi antique kif ġipu laħħa Mera. indaħlu fid-daq. Mera ma teritix pereżempju. Qatt m'għandek tieħu mera minn għand xi ħadd. Mera, u ma nmurx naqbad ġo antique shop għax I like antiques cleanse them. Kif qed ngħidu transmution of energy li nbidlu l-enerġija tal-oġġett. Anke ċavetta. Kollox, fil-verità kollox, imma dawn huma l-iktar oġġetti li ovvja kif qed ngħidu fuq il-protection li you're inviting them in. Isma' jekk inti pereżempju dik kienet inqal qalbek u inti m'għadekx magħna, inti mhux attached ħatibqa' l-oġġett allura tiġib l-attachment inti. Ovvja, hemm spiriti that attached to their car, kemm nisimgħu stejjer, dik il-karozza kienet ta' missieri kienet għall-qalba u tistartja waħda u żgur ħadu ġo fiha u għadu jrida. Diki. Ġifieri, everything is energy, kemm nisimgħu isnitħalġa dak il-post u l-vibe. U mbagħad nisimgħu l-istejjer x'ġara. Fil-verità kulħadd iħossa l-enerġija u ngħidula vibe. Dik għaddejt minna jiena. Dik li għattajt inti dik xi 25 sena ilu dejna nfittxu l-postijiet jiena u l-mara. Ovvjament konna d-narajjes u hekk u niftakar dak iż-żmien il-postijiet kienu ma nafx 30,000 lira Maltin pereżempju li bdejna nfittxu aħna. U ċemplet inna dijaw tal-xtajdilaw tal-estate agent. U ċemplet li niftakar għalt li isma, għalt li hemm post, għalt li burger kara, mx ħanajt fej. Għalt li u dan għalt li jgħat ħafna low on the market ġivir compared to jena t-tila l-lost, jattila bulja, tlaqna naraw ħin, niftakar. U da, tlajna t-taraċ, niftakar konna jiena il-mara, żmien la Rosa, u kien hemm l-estate agent magħna. U dak kienu għadhom joqogħdu n-nies fih dal-post. Dat ngħidlek il-miżżewweġ ħana 25 sena ġifieri 28 years ago, fil-1997, eżatt. Għax eżatt niftakar. U ta' deħlin ġo dal-post u kif ħanirfess l-għadba ħanidħol ġewwa qisu stretch insil mal-bieb ma ħallitniex nidħol. Batnere u hekk u niftakar ħares li l-mara għattala di għalt li tħol araħ u bajt ninsisti insomma di sejt id-dar li fetħetinna baqt ħares lejna tajlek daqqalla miġnun għadu għaz fakin daħal minn ġol bib ta' barra. Niftakar inżin nisfel, timbejb sigaret, niftakar qabel ma tħalt fil-karozza di t-ġilet mija jaw l-estate agent, dettajli ma kif moġbokx kif. Għabżet il-mara niftakar għaltila asma għax il-mara ovvjament issa kienet drabni teġa. U għaltila li għaltila għallek ek, għaltila Nadin niftakar kien jizima. Għaltila li Nadin, għaltila għallek li, għaltila li. Ok. Għaddiet, l-għada ċemplet li kont qiegħed ix-xogħol. Għalt li tista' tajli, għalt li ġaralek il-bieraħ, għalt li għal xiex, għalt li dat li ftuħ ta' għalt li daqjat, għalt li xie 8,000 Maltin, għalt li jenqas mill kien xi 22,000.
Għattela li, jien għan ma stajċ nispjega għax għattik ħanajdela għaddi ħatitħaq bija, ħatitnejak bija. Għax ħataqbad ħataqdin il-bġmot. Ija. Dikinar stess kienet titkellem ma xaħat mix-xogħol tagħha, ċemplet li l-ura, jisma, ekka niftakar għalt li jisma, għalt li għax dik, għalt li inti għalt li tħoss. Għattela ma nafx, għattela ma dikinar ta' ma stajx nidħol hemm ġew. Għalt li ġu dik id-dar, insomma, minn kien ħajbieħ għax it-tifel tagħhom hemm ġew. Allora, issa di ħaġa oħra pereżempju mbagħad tikkonnektja mal-enerġija, pereżempju l-istorja li qed tgħid inti bħalissa waqt li qed nismagħha jiena nidħol f'dik il-consciousness u ġo dik peress li there's no time and space, jiena nkun qed nara lilek x'tkun għamilt. Allura kif qed li t-tifel għalhekk kont naf għax ma ħobx insemmi ċertu affarijiet fil-podcast nabad insemmihom. Kif qed tarat nara kollha li qed tara inti u dik waħda li ngħidula transmedium xi tpisek inti tmur eżatti. Bla ma trid, so qed nara u għalhekk ngħidlek qed nifhem u forsi inti tgħid x'qed tgħid qed ma kun rajta miegħek issa. Ma nistax ngħid li rajt xi ħaġa jew dak, just sempliċement qisu xi ħadd qalli. Le, you're not welcome u qisu mbuttani minn sidri. Jiena niddiskrivija qisni kont għaddej minn ġo ġeli. Hekk. U ġrat li postijiet oħra. Isak tkun ta' Isak qed tagħmel moviment taħt l-ilma, isak miexi kontra l-korrent. U ġieli ġrat li postijiet oħra ġifieri. Hemm postijiet pereżempju li jiena tuni ferħ kbir, high energy. Ija. Pereżempju waħda minnhom għajntu fiha il-karraba jew il-qarraba jgħidula. Hemmhekk ma nafx għalfejn jiena nħossni king ta' vera nħossni. Hemmhekk hemm dik xi ħaġa tiġbidni lejha ma nafx għalfejn. Ħafna ma kif li qed tgħid inti streħew kif qed esperjenza ta' Stonehenge pereżempju din l-istess esperjenza 3 darbiet mort hemmhekk. U l-ferħ li nibda nħoss meta mmur hemmhekk qisek fejn? Stonehenge l-Ingilterra. All right. Tħoss qisu l-ewwel darba li mort qisek kont sħajjiltni. Ma nafx kif ħanaqbad nispjegaha. Isom telajn il-bżieżaq minn ġol artek. Ħadd fuq dik is-sabiħ dik il-ngħidilajna nipprova nivviżwalizza dak into pictures, dak li nkun qed nipprova nimmaġina, ma kunx naf kif ħanispjegahom. Per eżempju, di isni għaddejt minn ġoġeli, hemmhekk Stonehenge ishom telajn il-bżieżaq issa ġakut, mhux ġakut, dak li il-feeling tal-enerġija kif tkun. Imma hemm postijiet huma extra heavy u ovvjament fid-dar iżżomm enerġija issa biex dana ġieli ikun hemm każijiet bħalma tgħid inti tidħol ġo dar u tħoss dawk l-affarijiet mhux dejjem il-persuna huma they're haunting the place li jkun li jiġri kif qed ngħidu enerġija tibqa'. So inti residual energy. Eżatti, so dik issa ovvja jkun hemm każijiet li dan imma għalhekk anke meta tmur ġo dar it needs to be cleansed għax ovvja hemm min jgħidlek jisni rajt xi ħaġa ma le ma jkunux spiritu hekk imma jkun l-enerġija ovvjament tan-nies ta' qabel. Issa fil-każ tiegħek ovvjament Mbagħad għalhekk tidħol f'ħafna affarijiet allura ruħ mhux mistrieħa, ruħ da. Ħanejt oġġett li forsi ħafna nies jista' jkun min ikun għadda minna ħajarawha kera din, ma nixtieq nispjegaha li jekk forsi xi ħadd għadda minna forsi hemm dik in-naqaxxaq ta' dawl. Meta jkun hemm suicides. Suicides immorru n-naħa l-oħra, jiġifieri hemm il-healing kif qed jisom jiġu daw il-helpers and they make them heal on the other side. Għax li jiġri hu meta xi ħadd jagħmel dak l-att qisna qed nikkreaw żbilanċ fl-univers aħna nfusna, so qed nikkreaw żbilanċ u dak il-żbilanċ irid jerġa' jiġi għalhekk forsi jdumu naqra iktar on the earth plane. U mbagħad imorru n-naħa l-oħra, imma
għax nismaħħom per eżempju jkolli t-tifla jien għamlet ek edha naħa l-oħra edha okay ikunu all right, sometimes it makes more time u l-enerġija tagħhom just iddum ftit iktar hawnhekk imma ma jfissirx li ħajjaħlu hawnhekk. Per eżempju ġieli konnektjajt ma' spirit li they did do suicide, minnhom sajt inkellimhom jisni wara ħġieġ. That was the rule sakemm ikunu lesti. Isu mhux kif qed nara lilek wara ħġieġ għax għadhom again min jaf minn xi trauma jkunu għaddewha u forsi huma mhux lesta jkellmuni, they're ready to talk to me minn hemm wara. Taf inti kunu infatti għandikun kienet għaddit forsi għandikun bullying kien, allura ovvja sakemm jerġgħu it's a healing process. Istja tal-li toħloq zbilanċ tajt ħanejdlek għal xiex għax xmela ħanejdu jien hu ħajti. Jien meta nħu ħajti ħanbiddel id-destin ta' ħaddieħor. Forsi jien kelli nintaqa' ma' 1, 2 u 3 u il-daw biddiltilhom il-destin. Allura nikrea żbilanċ. Soltu jien, dak huwa l-żbilanċ u ġbitni għax tajtni kelma ġdida li qabel ma kienx tiġini f'moħħi ħloq żbilanċ. Di istja, di alright, ma lassa ħandaħħala mal-equation. Għax mux tal-li affettwajt id-destin tiegħi stess, tal-li affettwajt futur sħiħ ta' dawn imma nerġa' ngħid ir-ruħ tagħhom tkun mistrieħa biex ħadd ma jaħsibni qed ngħid isma' dawn m'hemmx posta lihom, hemm posta lihom bħal kulħadd ieħor just il-healing tagħhom ikun ftit ieħor għax hemm dik l-acceptance ta' dak li maċċettawx li ġejjalhom jagħmlu dak l-att hawnhekk. Jekk qed nagħmel sens. Tagħmel sens ħafna għalija tagħmel ħafna sens. Għax dili għad tissa tal-iżbilanċ. Dija xi ħaġa li nitkellem ħafna fuq għajn li kultant dak li nagħmlu aħna kull bniedem kull choice li jkollna peress li aħna għandna l-free will aħna għandna choice ħin kollu għandna l-għażliet li kollu nażlu. Sewwa u kull għażla li nagħmlu qed taffettwa l-ħajja tagħna ħajja tal-familja tagħna u ħajja ta' nies oħra, ħajja ta' nies oħra. It's a domino effect. Allura inti kif qed tgħid inti allura għalhekk qisu hemm dik ir-regola li huma ma jistgħux intervjenu direttament imma etuna naġis biex inti we go back to the right track. Imma mbagħad inti sadin li kif bniedem għamel dak l-att. You broke the system, isek għaddej bil-program u inti għamil control break. Inti għafast ħanitlaq l-evjen. Isek xbitt il-plakka waqt il-film kun għadu għaddej. Eżatti, u nerġa' ngħid just hemm naqra healing ftit ieħor in-naħa l-oħra, mhux għax dawn għax ġieli jkolli qed ngħidlek nies isma' allura mhux mistrieħa min jagħmel suicide jew jeħlu hawnhekk le ma jeħlux hawn il-healing huwa ftit iktar imma ġast ikkrejajna dak l-iżbilanċ. Interessanti ħafna. Kienet tajba di tal-aħħar waħda li għatli. Tajjeb. Proset ħafna, hemm xi messaġġ li tgħaddi lin-nies. Le? Alright. Nalqu hawnhekk? Mela. Thank you tal-li ġejt. Thank you. Proset, kienet interessanti ħafna. Thank you lilkom tal-li segwejtuna, narawkom għal darba oħra.